Darbohra ġajna qegħdin magħkom f'dana is-36 programm ġurnata wara ġurnata qegħdin noqorbu lejn id-49 jum u allura l-għada fil-50 jum tkun il-festa ta' Pentekoste kif aħna ordnati fil-kelma tAlla li nagħmlu minn ġenerazzjoni għall-oħra kull sena niċċelebraw din il-festa hekk sabiħa. U aħna ta' Malta Messjanika hekk nagħmlu biex insegwu dawk l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-poplu tiegħu. U l-poplu tiegħu jobdi l-istruzzjonijiet ta' Alla. Bħalma qed nagħmlu dejjem qegħdin intellaw skrittura u nitkellmu fuqha biex ninkoreġġixxu dak li jkun qed jisma'na u flimkien nikbru f'din il-mixja nimmaturaw spiritwalment u nkunu nistgħu allura nersqu qrib aktar lejn Alla, anzi aktar minn hekk anke Alla ikun qiegħed magħna meta aħna nfittxuh u nsibuh bħalma ħanaraw fl-iskrittura li għandna illum biex nistudjaw. Fil-fatt l-iskrittura li ħanniftaħ fuqha llum hija mill-ktieb tas-Salmi kapitlu 118 vers 5 fejn is-Salmista jgħid hekk. Sejjaħt il-mulej fid-dwejjaq tiegħi u l-mulej weġibni u ħariġni fil-wisa. Huwa vers interessanti ħafna u ta' inkoraġġament għal dawk li jgħaddu minn sitwazzjonijiet kun u affarijiet koroħ, affarijiet li d-dinja titfanna ma' wiċċna nafu kemm ħafna nies jgħaddu minn sitwazzjonijiet, ċirkustanzi, problemi u forsi anke jaqtaw qalbhom matul din il-mixja. Fil-fatt waħda mill-mistoqsijiet li ħafna jagħmlu f'din il-mixja hija imma fejn qiegħed Alla fin-niket tiegħi, fejn qiegħed Alla f'dan kollu li jiena għaddej minnu. Fil-fatt waħda mill-problemi f'daw is-sitwazzjonijiet hija kif hawn min meta jgħaddi minn daw is-sitwazzjonijiet jibda jaqta' qalbu għaldaqstant iħossu f'gat spiritwalment u emozjonalment. U allura x'jiġri jibda jaqta' qalbu, jibda jitbiegħat, jibda jmur lura fil-mixja tiegħu spiritwali u jitbiegħat il-bogħod minn Alla. Faċli allura dak li jkun jitlef il-konċentrazzjoni ta' fejn suppost huwa sejjer, fejn suppost huwa miexi. U allura f'daw iċ-ċirkustanzi, f'daw il-sitwazzjonijiet issib min jieqaf jikber, jieqaf jimmatura. Fil-fatt dina mija xejn għajr pjan għarrieq tax-xitan biex iwaqqafna mill-mixja tagħna. Aħna nafu fejn sejrin, aħna nafu li l-aim tagħna, il-goal tagħna, il-fokus tagħna għandu jkollu nikbru u nimmaturaw ftit kuljum bħalma jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu illi nġeddu moħħna kuljum u meta nagħmlu hekk, meta qed inġeddu moħħna kuljum inkunu qed nimmaturaw ftit kuljum. Imma ftit kuljum imma il-maturità tagħna tiżdied u tikber ħafna. Jekk maħniex ser naraw l-Alla fis-sitwazzjoni faċli nitilfu l-ġlieda tiegħi. Nafu li dak li x-xitan qed jitfa' lejn il-poplu tAlla illum ma nistgħux niġġieldu waħedna bil-fors irrid ikonna lill-Alla fuq in-naħa tagħna. Irrid ikun Alla li jiġġieled għalina. U għaldaqstant f'kull sitwazzjoni, f'kull ċirkostanza għaddej minn xi inti għaddej ma tiġ tinsa li titiżżomm għajnejk fuq Alla. Fil-fatt taraw xejn is-Salmista sejjaħt il-mulej fid-dwejjaq tiegħi. Nerġa' ngħid kif ħanfittex il-mulej fid-dwejjaq tiegħi meta għaddej minn dak li qed jiġrili jista' jkun mart, jista' jkun aħbarijiet ħżiena, jista' jkun xi mewt ta' xi ħadd fil-qarib. Hemm ħafna affarijiet ċirkustanzi li l-bniedem jgħaddi minnhom u f'daw il-mumenti fejn irridu nfittxu lill-Alla u rridu nfittxu lill-Alla forsi ħafna ma tantx jafu fuq dak li ħanajt bħalissa għaliex illum għandek il-Google Maps tmur fuq il-Google Map jittieħ l-address u jgħidlek fejn titmur. Imma qabel it-teknoloġija kien ikun hawn daw il-mapep għadhom jeżistu fil-fatt, kien ikun hawn daw il-mapep kbar u kont tara pereżempju x-xufier isuq u ta' ma ġenbu tista' tkun il-mara tiegħu pereżempju
sejrin fuq vjaġġ twil, u l-mara tiegħu tittejlu issa minn fejn irid jgħaddi l-fejn irid jikser il-fejn irid jiġbed, u hekk irridu nfittxu lill-Alla, rridu nfittxu lill-Alla qisu għandna mappa u qed nfittxu minn fejn irridu ngħaddu biex naslu għalih. Irridu nfittxu l-Alla ħanejdulu hekk bil-kumpass. Kumpass illi dejjem jimmarka il-fuq. Ħarsitna trid tkun il-fuq, ħarsitna trid tkun lejn is-sema bħalma jgħidilna l-istess salmista f'salm ieħor minn fejn tiġi l-għajnuna tagħna. L-għajnuna tagħna tiġi mis-sema. U allura rridu nżommu għajnejna dejjem fuq Alla. Nafu li meta nsejħulu bil-fidi Alla se jirrispondina. Alla mhux se jħallina waħedna. Fil-fatt nafu kif ħeles il-poplu Iżrael minn ġewwa l-Eġittu, il-poplu ta' Iżrael, Alla jgħidilna sema il-karba tiegħu. Bdew ifittxu l-Alla fil-biki tagħhom, fid-dwejja tagħhom, fis-swat li kienu jaqraw, fil-batija li kienu jibatu, xorta fittxew l-Alla ma qatawx qalbhom. Ma qalux issa qegħdin hawnha u ħaneqpaw, imma le, il-kelma tgħidilna illi Alla sema il-karba tagħhom. L-istess pereżempju nafu il-profeta Elija li talab lill-Alla fuq żagħżugħ li kien għadu kif mietu da żagħżugħ qam. Nafu l-istorja ta' Iżak li kellu l-mara tiegħu illi ma setax tinqabad tqila u fil-fatt f'Ġenesi 25 versu 21 jgħidilna kara Iżak talab lil mulej għal martu għax kienet sterili u l-mulej sema talbu. U Rebekka martu tqalet. Alla ħbib tiegħi ma jħallinix waħedna, Alla ma jenx il-daw in-nies għax huma nies karatri fil-Bibja, Alla għadu fil-business li jgħin il-poplu tiegħu sal-lum, Alla għadu fil-business li jgħin il-min verament ifittxu, min verament trid ifittex l-Alla isibu. Fil-fatt hija x-xewqa tiegħu illi Alla jgħinna u jtina triq, anzi mhux tal-li jtina triq, jagħmlilna triq fejn ma hemmx triq tajt il-kelma. Alla dejjem itina fid-dlam tas-sitwazzjoni, dejjem itina id-dawl fejn għandna nagħmlu. Bħalma dejjem ngħid, dak id-dawl hija l-liġi tal-Alla. Dik id-dawl hija it-Tora. Meta aħna nimxu fit-triqat il-mulej wedna li hu stessejna. Ħafna drabi jgħidilna di jekk il-poplu tiegħi idawwar wiċċu. Idawwar wiċċu lejn Alla, u Alla qed jagħtik il-poplu tiegħu idawwar wiċċu lejja, jiena lest li ngħinu. Alla jgħidilna jiena dak li naħfrilkom ħtijietkom, jiena dak li nsalvakom, jiena dak li nfejjaqkom. Daw l-affarijiet ma rridux ninsewhom meta nkunu għaddejjin f'sitwazzjonijiet, meta nkunu għaddejjin minn ċirkustanzi fil-ħajja, għaliex jekk ninsew daw il-frus, jekk ninsew daw l-iskritturi, nibdew allura nippruvaw niddependu fuq dak li aħna nistgħu nagħmlu. U żgur li dak li nistgħu nagħmlu aħna qatt mu tajjeb daqs dak li Alla jrid itina. Daqstant jiena il-messaġġ tiegħi f'dana il-vers huwa biex qatt ma naqtaw qalbna meta nkunu għaddejjin minn ċirkustanzi, sitwazzjonijiet koroħ f'din il-ħajja. Ejja ħalli nħarsu l-fuq, ejja ħalli nfittxu lill-Alla. U Alla qed iwedna li bħalma sema lill-Iżrael, lill-Iżak, lill-Elija, lil-David u lil ħafna nies oħra li naqraw fuqhom fil-Bibja bħalma sema l-dawk Alla jisma' lilna. Ejja ħalli nagħlqu dana il-programm tal-baqsira. Alla tagħna, Sultan tagħna, Missier tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu qudiemek it-talba tagħna hija sabiex tenna, sabiex fid-diffikultajiet mulej, fiċ-ċirkostanzi li titfanna l-ħajja, inti tenna neqpaw mixin u neqpaw għaddejjin. Mulej nirringrazzjawk illi inti huwa dak li tagħmel triq fejn ma hemmx triq. M'hemm xejn li aħna nistgħu nagħmlu mulej biex nerbħu xi ħaġa illi inti biss tista' tina. It-tama tagħna hija fik mulej. Inti dak li teħlisna mis-sitwazzjonijiet. U għaldaqstant mulej infaħru ismek ta' dak kollu li inti mulej infaħħar l-ismek għaliex inti tneħħilna l-konfużjoni, inti tneħħilna Missier Qaddis il-konfużjoni u tfakkarna fil-qawwa ta' ismek. Iva mulej, fakkarna fil-qawwa ta' ismek, kemmu kbir ismek.
Fakkarna mulej li għajnejna biss fuqek trid tkun ila x'memx ħadd ieħor għajrek mulej qaddis. Int Alla uniku, int Alla waħdini, u ħadd ma jista' jagħmel dak li tagħmel int għall-poplu tiegħek mulej. Inti denju ta' kull qima, inti denju ta' kull onur mulej għax inti dejjem teħles il-poplu tiegħek minn sitwazzjonijiet li jkun għaddej minnhom. Nirringrazzjak Mr. Qaddis li meta sejjaħtlek inti weġġibtni u llum jiena salvat. Din it-talba mulej ressaqa quddiem it-tron tiegħek f'isem l-isem Qaddis mera fil-jus ta' ibnek Jaxua is-Sid u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ieħor għada it-tlieta f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.